Mela, li nizbaljaw fej jidħol li kellu l-exercise huwa normali, speċjalment fil-weekend. U minkejja li għadu 9 Deċembru, illum diġà bdew jgħidu li ħafna nies illi diġà bdew ikollhom gathering law party lem, eċetera, eċetera. Issa, inti tista' jew dak li żball li tkun għamil fej forsi kilt iktar mis-soltu, jew kilt ikelli taf li mhux se jgħinek biex iżżomm naqra dik iż-żaq pulita ġej il-Christmas, tajjeb, tista' jew toqgħod tewdin u tgħid ara x'għamilt bigdi, toqgħod taħseb fuq il-problema. Jew taħseb fuq is-soluzzjoni. U jiena ħobb nara hekk. Ħafna minnkom naf illi taħdmu pereżempju mit-tnejn sal-ġimgħa jew mit-tnejn sas-sibt. Allura billi inti għal mod tal-kelma is-sibt jew il-ħadd ma taħdimx, ma jfissirx illi inti unemployed. Imma jfisser illi għandek waħda off. Issa, mhux qed ngħidilkom biex fejn jidħol l-ikel dejjem tieħdu waħda off għal ġurnata sħiħa tista' tpatti litteralment tal-ġid kollu tkun għamiltu matul il-ġimgħa. Jekk pereżempju tqomu fil-qod tieħdu d-donuts wara nofsinhar xi blat lażanja daqs dinja u fil-għaxija bil-cocktails u affarijiet. Dak il-progress ma rajħa jitlaq. Imma jekk minna ħal-oħra intom tajdu isma' jiena li ħanamel huwa illi kelli pereżempju ikla partikolari illi fiha dik ħadd pjaċir gawdejta ma tal-familja u imxejt minn hemmhekk. Taħsbu li dik l-ikla jew forsi żewġ tikliet fil-ġimgħa illi ħajħassrulkom il-progress kollu? Jew iktar ħajħassrulkom il-progress kollu dak il-forsi ħsibijiet żejda dik it-tip ta' tajt ismus la bil-Malti ħassar kollox, inkompli nħassara, inkompli naxxaqa fejn naxxaqa. Tajjeb, ġifieri normalment fil-fatt ikun it-tieni każ illi aħna ngħidu sa m'hemmx tagħmel la żaqta nkompli nażaqa. Dak huwa l-vera nkwiet, mhux l-inkwiet li tikun hemm ikla jew tnejn illi ma tantx timxi eżatt kif suppost jekk nistgħu ngħidu hekk. Mela minn issa l-qudiem, speċjalment dawn iż-żminijiet, ħanatikom dan iċ-challenge. Illi ħatiffukaw fuq is-soluzzjoni mhux ħatiffukaw fuq il-problema. U x-soluzzjoni ħanrekomandalkom? Ħanrekomandalkom illi matul il-ġimgħa issibu tal-inqas nofsija 3 darbiet fil-ġimgħa illi fiha tagħmlu exercise intensiv. Mhux nofsija mexjin biss, jiġifieri naf li hemm minnkom illi jistgħu jimxu biss jew jistgħu jużaw xi ftit pool biss. Però intom li tistgħu tagħmlu exercise iktar intensiv, nissuġġerilkom ħafna iktar exercise illi huwa intensiv. U naturalment, noqogħdu attenti għal x'nieklu, diġà għandna biżejjed avvenimenti, jekk matul il-ġurnata noqogħdu iktar attenti għal dak li qed nieklu. Ġid ħanagħmlu mhux ħsara, ħalli kif nidhru u kif inħossuna dan il-Military Year ikun aħjar jekk il-bambin irid minn drabi oħrajn. Niltaqgħu.